Il-Gvern se jalloka 2,500,000 euro fi skema li settejn il-madwar seba mitt bidwi u raħħal jikkumpensaw id-diffikultajiet finanzjarji li ħabtu wiċċhom magħhom minħabba l-imxija tal-Covid-19. Din l-iskema tfisser li l-Gvern se jkun alloka mal-4 miljun euro għall-bdiewa u r-raħħala f'settur li jaffaċċja diversi sfidi fl-aħħar xhur. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri spjega li din l-iskema hija maħsuba biex kulħadd jieħu xi tip ta' għajnuna minħabba t-tbatijiet li ġabet magħha l-pandemija. Illum qed inniedu 2,5 miljuni euro sabiex jibbenefikaw madwar seba mit-raħħal minn diversi setturi, jekkux dawk li jrabbu l-fniek, it-tiġiet, jekkux tal-ħalib, jekkux tal-majjal, is-setturi kollha r-raħħala kollha li għandna Malta u Għawdex. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refolo spjega li n-nuqqas ta' domanda għal prodott frisk minħabba l-pandemija ġab ħerba għall-għejxin tar-raħħala. Illum qegħdin nħabbru li għal dan is-settur qegħdin nintoħħ mhux inqas minn 2,5 miljuni biex jagħmel tajjeb għall-effetti tal-pandemija. Sabiex bekk dan is-settur jibqa' robust, jibqa' iktar reżiljenti għal challenges tal-futur. L-għajnuna diretta ta' din l-iskema se tinħadem għabbażi tal-ammont ta' annimali eligibbli li għandu ir-raħħal. L-applikazzjonijiet se jintbatu bil-posta lil dawk kollha eligibbli u dawn għandhom jibatuhom lill-Aġenzija għal pagamenti agrikoli u rurali sa 30 ta' Novembru.